Taħt it-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista fi żmien meta Helen Gauci kienet is-sindku tal-lokalità tal-Gargur, id-dejna s-sena 2024 tela għal madwar 100,000 euro li għadu pendenti sal-lum. Dan ġie żvelat waqt laqgħa li sejħet b'urġenza tnejn biex jiġu diskussi dawn il-ħlasijiet pendenti minħabba ittra oħra legali ta' dejn ukoll dovut ta' madwar 5,000 euro lill-kumpanija CAMC Security Limited. Il-Kunsill Lokali wkoll żvela dan f'kitba fuq il-midja soċjali uffiċjali tiegħu. Sadan it-tant fil-laqgħa tal-Kunsill ġie żvelat li l-ordnijiet saru mingħajr approvazzjoni u proċeduri korretti għal tali servizzi. Fil-fatt lanqas biss sar komunikat mal-istess Kunsill dwar dan u ħaddiem tal-Kunsill ikkonferma wkoll bil-miktub li s-servizzi ġew ordnati b'direct order. Is-Sindku attwali Laburista Marea Meli, il-Viċi Sindku Indipendenti Francesca Tart u l-Kunsill Laburista Christopher Fenek astjenew milli jsir dan il-ħlas minħabba l-fatt li għadhom qed jiġu verifikati kif intalab dan is-servizz. Sa dan it-tant waqt li ġiet sfiduċjata propju minħabba taħwit u biżijiet finanzjarji simili li ħolqot sakemm kienet sindku tal-lokal, Helen Gauci llum kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista reġgħet kienet arroganti bħal okkażjonijiet preċedenti u tellef il-laqa. Di l-istess kwistjoni bħal tal-boxing. Le, din kwistjoni xejn. Hija l-istess kwistjoni. Le. Ġi ordna. Le, ħu paċenzja, Helen, għax ngħidlek tieni ċans nitkellem. U taħtin ċans titkellem, għax kull darba tiġri. Mela, l-istess kwestjoni tal-boxing, għax kien hemm nuqqas ta' komunikat fuq dawn l-affarijiet. Laqqas biss kien hawn kwotazzjoni call for quotes u laqqas kien hawn preżentazzjoni. Call for quotes. Call for quotes ta' 5,000, mhux 5,000 dik. Over 500 toħroġ call for quotes. Tqajjem ukoll il-punt li meta Helen Gauci kienet sindku kien jintuża minna Gmail account mhux uffiċjali tal-Kunsill u li l-Kunsilli l-oħrajn ma kellhomx aċċess għalih. Kien għalhekk li s-sindku Marea Meli ħarġet istruzzjoni lil Gmail account li mhux uffiċjali tal-Kunsill ma jibqax jintuża u f'kull komunikat jintuża biss dak uffiċjali. Min barra dan intqal ukoll li kemm l-Awtorità tal-Artijiet kif ukoll il-Leża bagħtu dokumenti ta' pagamenti pendenti ta' ħlasijiet li għadhom ma tħallsux fl-ammonti ta' madwar 8,000 euro oħra flimkien.